Ftit sigħat wara l-attakk mill-Iran fuq Iżrael, il-Presidenza Maltija fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda laqqet b'urġenza dan l-organu internazzjonali dwar din is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani li komplet teskala. Din il-laqgħa urġenti intalbet minn Iżrael permezz ta' ittra mill-Ambaxxatur Iżraeljan li rappreżentatriċi permanenti Maltija għall-Ġnus Magħquda Vanessa Fraser li mexxieta. Preżenti għal din il-laqgħa fi New York kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Antonio Guterres li sostna li s-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani sejra għall-agħar. It's time to step back from the brink. It's vital to avoid any action that could lead to major military confrontations on multiple fronts in the Middle East. Civilians are already bearing the brunt and paying the highest price. And we have a shared responsibility to actively engage all parties concerned to prevent further escalation. Dwar il-laqa li tlaqqet mill-Presidenza Maltija One News reazzjoni tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg. Malta bħala Presidenza rat illi issejjaħ dik il-laqa b'mod urġenti propju matul il-ġurnata tal-Ħadd wara nofsinhar fejn matula kien hemm ovvjament dibattitu imqanqal illi fl-aħħar mill-aħħar tatna opportunità oħra anke bħala pajjiż illi nwasslu l-messaġġ tagħna, messaġġ favur inqas tensjoni, ovvjament, de-eskalazzjoni, l-importanza li dan il-konflitt ma jinfirix fir-reġjun batturi oħrajn jinvolvu ruhom. F'din il-laqgħa rappreżentant Iżraeljan talab li l-Kunsill tas-Sigurtà għandu jimponi kull tip ta' sanzjonijiet fuq l-Iran qabel ikun tard wisq. Min-naħa l-oħra l-Ambaxxatur Iranjan li kienu wkoll preżenti għal din il-laqgħa tenna li l-azzjoni minn pajjiżu kienet neċessarja u qal li l-Gvern Iranjan ma jridx li jkun hemm gwerra fir-reġjun. Ir-rappreżentant qoli tal-Unjoni Ewropea għall-Affarijiet Barranin u l-Politika ta' Sigurtà Josep Borrell ħabbar li tlieta se ssir laqgħa straordinarja tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea dwar din is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani. Rapporti fil-medja internazzjonali ikkwotaw lill uffiċjali fil-White House li qalu l-President Amerikan Joe Biden avżar il-Prim Ministru Iżraeljan Benjamin Netanyahu li l-Istati Uniti mhux se tieħu sehem fl-ebda attakk kontra l-Iran.